L-Arkivji Nazzjonali fis-sena 2024 nestew mit-proġett ta' restawr fuq dokumenti. Dawn l-interventi kienu jinkludu twissija tal-karta tindif ta' moffa, saru kaxxi u enclosures oħra l-preservazzjoni tad-dokumenti u saru polyester sleeves biex jiġu preservati r-ritratti. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li wieġeb il-Ministru Bonnici fil-5 ta' frar li għadda. Fl-Arkivji Nazzjonali jinżammu dokumenti li ġejjin minn Ministerju u kwalunkwe entità tal-Gvern dan wara li jkunu ġew approvati mill-Arkivista Nazzjonali. Iżda l-istorja mhijiex qiegħda fid-dokumenti tal-Gvern biss u għalhekk jiġu aċċettati wkoll talbiet minn riċerkaturi u ċittadini privati fuq riċerki personali bħal ngħidu aħna l-arblu tar-razza tagħhom. Kru ta' One News żar it-taqsima tar-restawr ġewwa l-Arkivji Nazzjonali fejn hemmhekk tkellimna mal-Inżigalja, il-persuna inkarigata mir-restawr ta' dawn id-dokumenti li jinkludu fosthom passaporti ta' ċittadini privati li jmorru lura sa mit-serin u anke aktar u dokumenti mitluba mir-riċerkaturi li jkunu utli għal riċerki varji li jkunu qegħdin iwettqu. Lindsay spjegatilna l-metodu li tuża sabiex tirrestawra mhux biss karta waħda ta' dokument, iżda anke saħansitra kotba mdaqsa b'mijiet ta' paġni mqattajn imxarbin jew imkella mtertqa'. Nirrestawrawhom il-karti antiki bil-karta Ġappuniża għax tkun kwalità tajba, ma jkollix ħaġtu ġo fiha, dil-karta tkun magħmula minn fibri naturali. Jiġifieri ma jkollniex karti magħmulin mill-linjam, pereżempju għax il-linjam ma ċidus ħafna. Hija temmet tgħidilna li r-restawr tar-ritratti huwa proċess differenti. Meta jkollna ritratti nagħmluhom tip ta' isu plastik imma conservation plastic, okay? Li jgħidulu Melinex, okay? Polyester, ikun polyester apposta. Għal xiex nagħmluhom f'dan biex in-nies ma jmissuhomx b'idejhom ir-ritratti għax ir-ritratti tagħmilhom il-ħsara jekk tmisshom b'subajk. Id-dokumenti oħra tista' tmisshom b'idejk, jiġifieri m'hemmx għalfejn ingwanti. Ħlif ir-ritratti. Nużaw din allura nimlew pereżempju toqob bil-karta Ġappuniża jew b'tixju